Jean-Claude Cassar ta' 20 sena residenti il-Kalkara inżamm arrestat wara li prova jaħrab mill-pulizija wara li ħabat f'karozza tal-pulizija u sussegwentament instabet id-dronka fuqu. Il-każ seħħ is-sibt filgħaxija għal ħabta tal-11:30 fi triq ix-Xatt il-Kalkara fejn waqt it-tfittxija fil-karozza baqgħet dieħla f'waħda mill-vetturi tal-pulizija fejn ikkawżat diversi ħsarat. Konsegwenza ta' kun tistabli ġarrab ġrieħi ta' natura ħafifa u x-xufier ħarab minn fuq il-post. Il-pulizija qalet li ftit wara iż-żagħżugħ inqabad u fuqu instabu sustanzi illegali ta' kokaina u eroina. Emanuel Bianchi ta' 36 sena minn San Pawl il-Baħar u Gilmore Flask ta' 23 sena residenti l-Isla weħlu 18 xahar ħabs u 9 xhur ħabs rispettivament. Huma mmettew l-akkużi miġjuba kontrihom. Fosthom fuq serq ta' mwejjed minn stabbiliment u għodda minn dar li ma kien joqgħod fiha ħadd. 8 immigranti Somali b'etajiet varjaw bejn l-14 u 17 sena ġew imwidba ma jagħmlux reat ieħor wara li ġew akkużati li għaddew u insulentaw lill-uffiċjali fil-Marsa. Wieħed mill-akkużati li għandu 15 sena ikkaġuna ġrieħi ħfief lill-Gwardjan wara li wadda b'tilar tal-ikel u tpoġġa taħt ordni ta' probation. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.